Il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex jifhem dak li hemm bżonn għall-pajjiż b'umiltà u b'ħidma sħiħa mal-imsieħba soċjali. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flaqa illi kellu mal-JA Malta Foundation, fondazzjoni illi tispeċjalizza f'tagħlim dwar id-dinja tan-negozju u edukazzjoni dwar l-użu finanzjarju b'mod speċjali għaż-żgħażagħ u li qed tenfasizza fuq l-ħtieġa ta' bidliet illi verament jagħmlu differenza. U għalhekk illi ħassew il-bżonn li jniedu dokumenti li fih ippreżentaw 19 inizjattiva għal budget, proposti li huma bbażati fuq 3 prinċipji: it-tagħlim finanzjarju u d-dinja tan-negozju, it-tħejjija taż-żgħażagħ għax-xogħol u l-esplorazzjoni ta' potenzjal f'dawn iż-żgħażagħ flimkien mal-inklużjoni. Din il-fondazzjoni elenkat 5 punti fondamentali lil kap tal-Partit Nazzjonalista, fosthom illi ssir policy dwar il-bżonn ta' implementazzjoni azzjonali ta' edukazzjoni dwar id-dinja tan-negozju sa mill-iskejjel sekondarji, illi tinħoloq inizjattiva nazzjonali dwar it-tagħlim finanzjarju flimkien ma' introduzzjoni ta' mentorship nazzjonali. Bil-fondazzjoni telenka wkoll l-importanza ta' sapport kontinwu liż-żgħażagħ illi huma sidin ta' negozju. Bernard Grech min-naħa tiegħu tenna illi hija ċara illi dan il-pajjiż jeħtieġ direzzjoni ġdida u ħtieġa politika mingħand il-mexxejja tiegħu, filwaqt li jenfasizza l-importanza li nieħdu ħsieb u nagħmlu lill-ġenerazzjonijiet futuri ta' pajjiżna. U għatenna illi gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jagħmel dan għaliex għandu r-rieda u l-libertà politika li għandhom bżonn il-Gżejjer Maltin u Awċin. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kienu ix-Shadow Ministers Jerome Caruana Cilja u Ivan Castillo.